l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Bħalissa f'Bib is-Sultan għaddejja wirja ta' modelli minjaturi ta' modelli preċiżi fi skala żgħira li jvarjaw minn karozzi, ajruplani, mezzi oħra ta' trasport, xeni mill-istorja Maltija u figuri ta' personaġġi storiċi. Din il-wirja qed tlaqqat ta' dilettanti li juru d-delizzju tagħhom taħt saqaf wieħed. One News żar din il-wirja fejn tkellimna ma' Joseph Caruana li huwa l-President tal-Malta Society of Model Makers li tagħna aktar dettalji dwar din il-wirja. L-iskop prinċipali huwa li intellu exhibition. Dak l-iskop tara. Wara sena taħdem tuħu gost tella modell hawnhekk jaraw in-nies u kollox. Din l-exhibition hija miftuħa mifruxa fuq ġimgħa, ħatala mhux il-ħadd mhux bħala għadha mal-ħadd il-ħadd ta' wara. U ovvjament ilna ntellaw din l-exhibition dawn l-aħħar 21 sena. Dejjem żdidna u kollox u llum tista' tara r-riżultat li għandna madwarna. Lajna d-dettal fil-preċiżjoni tal-modelli turi dedikazzjoni tal-esebituri li ħafna minnhom idumu xhur jaħdmu fuq modell. Fost l-affarijiet li wieħed isib f'din il-wirja hemm affarijiet minjatura tat-tieni gwerra dinjija, karru tal-familja rjali tar-Renju Unit u anke magna li toħodna fera oħra Time Machine Back to the Future.